Inselmilkom. Illum il-ħamis, 24 ta' Settembru, nilqakom għal qudiesa r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar kif Erodi rid isir jaf minnu Ġesu, mhux għax irid jisma' l-kelma tiegħu imma x'kien ta' theddida għalih. Mulej, illum nitolbok tagħtini qalb safja u retta biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qabel xejn nixtieq nirringrazzja lil PBS li permezz ta' TVM2 qegħdin ikomplu jgħinuna inwasslu x-xandiriet tal-Quddiesa lil poplu Għażiż tagħna f'Malta u f'Għawdex. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil benefattriċi li batitilna dawn il-fjuri sbieħ biex iżejnu il-kappella. U nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil ħafna nies li qegħdin jilqgħu l-appell tagħna biex ikomplu jgħinu il-missjoni tal-Knisja bid-donazzjonijiet tagħhom. Inweduhom it-talb tagħna u nirringrazzjawhom ħafna tat-talb tagħhom u tas-sapport tagħhom. Ejjew ninġabru quddiem il-preżenza ta' Alla fil-verità ta' min aħna, imma fl-istess ħin ukoll waqt li narfu il-verità u l-qawwa tal-ħnina tiegħu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Kohelet. Offruha tal-fruat jgħid Kohelet, offruha tal-fruat, kollox fruha. Xiq li ħandu l-bniedem mit-taħbit tiegħu kollu li jġarrab taħt ix-xemx. Ġenerazzjoni tmur u oħra tiġi, imma l-art tibqa' għal dejjem. Ix-xemx titla', ix-xemx tinżel u taġġel lejn mnejn titla'. Jonfoħ ir-riħ lejn in-nofsinhar u lejn it-tramuntana jdur u jerġa' lura lejn it-tidwir tiegħu. Ix-xmajjar kollha lejn il-baħar jiġru, iżda ma jimtelix il-baħar bihom. Mnejn ikunu bdew il-mixja tagħhom l-hemmhekk ix-xmajjar jerġgħu imorru. Kollox fih it-taħbit tiegħu u dan il-bniedem ma jasalx li jfissru. L-għajn ma tixbax tara u ma timtela qatt bis-smieħ il-widna. Dak li ġa sar u dak li għad isir, li ġara huwa dak li għad jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid, ara din ħaġa ġdida. Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. La dak li sar qabilna ma niftakru, lanqas niftakru dak li jsir warajna. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. San responsorjali ngħidu flimkien, mulej, int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Mulej, int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Int treġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Ngħidu flimkien,
Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu. Fil-ħodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jidbil u jinxef. Ngħidu flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għallimna noddu jiem ħajjitna, sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Imlina kmini bit-tiba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' sidna, wettqinna inti x-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna. Ngħidu flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. It-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien ġew dawn il-ġrajja kollha waslu f'idnejn Erodi, it-tetrarka, u beda jitħasseb għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet. Waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal lil Ġwanni tajtlu rasu, mela minu dan li fuq qiegħed nisma' dan kollu, u beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Erodi it-tetrarka dan li jsemmi l-Evanġelista San Luqa fil-kapitlu 9 mhuwiex l-Erodi li ħafna drabi nisimgħu fir-rakkont ta' twelid ta' Ġesu. Anke li mit-twelid ta' Ġesu ormai għaddew mill-inqas 30 sena. Dan wieħed mill-ulied ta' Erodi u li nisimgħu dwaru lejn l-aħħar tal-Evanġeli u nkella propju waqt il-ħidma pubblika ta' Ġesu. Erodi jisma dak li qed jiġri fit-territorju tiegħu, li huwa territorju tal-Galilija. U nistgħu ngħidu li jisma dak li l-istess dixxipli jirrakkontaw lil Ġesu meta Ġesu jgħidilhom in-nies min jgħidu li jien. U d-dixxipli jirrispondu hawn min jgħid li inti Ġwanni l-Battista, hemm min jgħid li inti Elija u wieħed mill-profeti. Erodi it-tetrarka jisma l-istess ħaġa. Ovvjament jifhem li mhux Ġwanni l-Battista għaliex jikkonfermanna kemm id-dnub ma jorqodx meta jiftakar fi Ġwanni l-Battista jiftakar li hu kien il-kawża tal-mewt ta' Ġwanni l-Prekursur, lil Ġwanni tajtlu rasu. Nafu l-istorja traġika tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, dan Erodi ħa il-mara taħuh Filippu u Erodijade kellhom ismijiet jixxiebħu, kellha tifla Salome u dina zifnet quddiem Erodi oġbitu u dana fiż-żelu fil-ħerqa weda kull ma titolbu marret għand omma u ta' mara aħjar ma rajdu x'kienet li kienet minflok wedita għaltila itolbu xi dar jew xi ħaġa
għaltila ras Ġwanni l-Battista. U dana ħass li kellu l-poter jagħtiha dak li talbitu, ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Kellu raġuni għajt li l-Ġwanni tajtlu rasu. Mela minu dan li fuq jett nisma dan kollu? Minu? Ek din il-mistoqsija insibuha diversi drabi fil-Vanġelu ta' San Luqa, mhux biss fil-Vanġelu ta' San Luqa, anke fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Da minu? Minu Ġesu? Hawnhekk qegħdin qrib ħafna l-esperjenza tat trasfigurazzjoni fejn il-mulej juri tassew minu. Interessanti li Erodi minn dan il-moment jibda jfittex li jara lil Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Luqa jirrakkontana li jiltoqgħu jarah fil-Passjoni, meta Pilatu jirrealizza li da minn Galilija u jibatu ant Erodi, u Erodi fl-aħħar jiltaqa' ma' Ġesu wiċċ imwiċċ, jipprova jipperswadih jagħmel xi opra straordinarja, xi miraklu, bħalli kieku l-mirakli kienu teatrin, u Ġesu jgħidilna l-istess San Luqa ma fetaħx fommu quddiem Erodi li kien qatel lil Ġwanni l-Battista. Ġesu ma jiftaħx fommu. U Erodi biex ma jaqax aċċajtu jgħaddi lil Ġesu ta' miġnun u jlibsuh il-libsa il-kulurita tal-imġien, hekk jibgħatu lura għand Pilatu. X'riflessjoni niġbdu minn da kollu? Il-bniedem u minu għandu fil-qalb tiegħu qaċċ li jara lil Ġesu. U aħna għandna triq qasira ħafna kif naraw il-Ġesu. Niltaqgħu miegħu f'ħutna. Dak kollu li nagħmlu mal-iżgħar fost ħutna nagħmluh miegħu. Trid tara l-Ġesu, ibda araħ f'ħuk, f'oħtok. Erodi sema dwar Ġesu u rid jaraħ. Ejjew nitolbu l-mulej biex isaffi is-sensi tagħna, u speċjali s-sensi tas-smieħ u anke tal-ħars li huma tieqa importanti għall-qalb u r-ruħ tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma neqsin mis-smieħ jew inkella mid-dawl biex il-mulej ikun il-faraġ tagħhom u permezz tagħna jagħtihom ukoll dak il-wens taħuthom li jħobbuhom u jindukrawhom. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha b'mod speċjali dawk fl-isptarijiet, fir-residenzi tal-anzjani, f'residenzi oħra, biex il-mulej ikun is-sabar tagħhom. Nitolbu ħafna għal min qed juħsibhom u nitolbu għall-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex dan il-mument ta' pandemija nieħdu ħsieb xulxin, dobdu id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa u bekk nuru kemm tassew inħobbu lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-grazzja li jarawk wiċċ imbiċċ bħala r-raj ħanin li tħaddanhom ma' qalbek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej. Issaffilna is-smieħ u l-ħars tagħna u semmalna leħnek u turujna il-qalb ħanina tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Jekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li beħamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u rina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddissin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabru mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jastadna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqan. Ġisem u d-dem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagramenti mqaddes, fit-tiba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għall-awtoritajiet tas-saħħa biex il-mulejja tihom dawl, kuraġġ u faraġġ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob Om għalina, bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-parir tajjeb, itlob Om għalina, ta' min ħalaqna, itlob Om għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema,
Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħed nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħed nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħed nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk l-inna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddissin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.